Merħba żar u kbar għal-Chatterbox il-ħin sar. Nispera li jintom sew, aħna lesti biex nibdew. Merħba tfal, it-tema ta' dan il-video huwa Lejt il-Kbir. Ħanitalmu flimkien kliem ġodda li għandhom x'jaqsmu ma' Lejt il-Kbir. Allura ħanilagħbu logħba l-ewwel video li għandna waqt fuq Lejt il-Kbir fejn taraw għandi qoffa mimlija bajta lejt ikkolorit u f'kull bajda hemm xi ħaġa relatata ma' Lejt il-Kbir. Allura ħniftħuhom waħda waħda u ħanqabbluhom mal-qoffa li għandna hawnhekk b'affarijiet lesti ta' Lejt il-Kbir. Tajjeb? U ħatibda Anġelina. U Anġelina ħatażilna kulur aħmar. Bajda kulur ħamra. Bajda ħamra. U fiha ħansibu ejja ħanaraw ħadd il-palm. Il-ħadd il-palm, il-festa ta' ħadd il-palm. U hekk ħanqabbluha mal-istampa l-kbira ta' ħadd il-palm araw tfal. Taraw? ħadd il-palm. Tajjeb. Ejja nimxu għalli jmiss. U Nikola ħajażlilna l-kulur Isfar. bajda safra. U fija ħansibu, ejja ħanaraw. Salib. Salib, ħanara, għanna s-salib ukoll ara. Ejja ħanqabluh ma' s-salib il-kbir li għanna. Jetaw. Ara. U hekk fil-bajda s-safra sibna salib. Tajjeb. U li jmiss Anġelina ħatażlilna l-kulur Rosa. roza u fil-roza ħansibu x'ħansibu ħanaraw. Ħanaraw isa. Fil-roza għandna Ġesu ħaj. il-Ġesu ħaj l-irxoxt. Brava Anġelina. Naraw nqabbluh mal-istampa l-kbira li għandna preparata likom. Taraw l-irxoxt. Ġesu reġa' qam. Tajjeb. U issa Nikola ħajażlilna l-kulur Blu. blu. Issa ħanaraw. Fil-blu xem, urjom it-tfal, ħanaraw xem. U fil-blu għandna Bajda tal-lejt. bajda ta' lejt. Dik tajba. Ara fejn l-bajda ta' lejt. Mela fil-bajda l-blu sibna bajda ta' lejt. Yummy. Tajjeb. U Anġelina ħatażlilna il-kulur Aħdar. il-bajda ħadra u fil-bajda ħadra ħansibu ħanaraw Figolla. figolla. Dik toġobni lili wkoll, toġobkom lilkom tfal. Iva. Tajba. U għandna l-figolla wkoll ta' vera hawnhekk. Tajba. Il-figolla hija ħellu tradizzjonali Malti ta' Lejt il-Kbir. Tajjeb. U l-aħħar waħda, Nikola, Huwa il- kulur vjola. Vjola. Ħanaraw x'għandna fil-vjola. Il-vjola ħansibu Fenek tal-lejt. il-fenek ta' lejt ora kemm hu gustu se ħanqabluh Nikola wkoll. Il-fenek ta' lejt. Tajjeb ferm. Grazzi tfal. Narawkom għal-videos li għandna preparati oħra bil-Malti fuq Lejt il-Kbir. Narawkom dal-waqt.